Abdallah Bari, Amara Kromah u Abdul Kader imlaqma l-Hebrew Tree ġew ippremjati bħala difensuri ta' drittijiet tal-bniedem. Il-premju nata mill-President Emeritu Mary Louise Colero Preca bħala rikonoxximent tal-kuraġġ u s-solidarjetà li wrew dawn iż-żgħażagħ meta waslu Malta wara li kienu tradutturi u medjaturi fuq it-tanker taż-żejt l-Hebrew. Ħidma li wettqu 5 snin ilu sabiex jevitaw pushback illegali lejn il-Libja. Dak iż-żmien iż-żgħażagħ kellhom biss 15, 16 u 19-il sena. U ma jnataw dan il-premju waqt ċerimonja li saret is-sibt fl-Università l-Qadima fil-Belt Valletta. Minkejja li huma rnexxilhom waqfu l-pushback ta' aktar minn 100 persuna lejn il-Libja, l-Hebrew Tree qed ikomplu jaffaċċjaw akkużi serji ta' terrorizmu u offiżi serji fost l-oħrajn. Fid-dawl tar-resistenza li komplew juru f'dawn l-aħħar 5 snin u l-inġustizzji li esperjenzaw, l-Hebrew Tree ġew premjati b'dan il-premju mill-President Emeritu Colero Preca. Waqt il-preżentazzjoni, Mary Louise Colero Preca saħqet li l-kuraġġ ta' dawn it-tliet żgħażagħ huwa ta' ispirazzjoni għad-difensuri ta' drittijiet fundamentali kollha madwar id-dinja.